m'għandix irċevuti ta' 6 snin ilu. Jiena m'għandix riċevuti ta' 6 snin ilu. Naċċertak, però naċċertak li jiena dejjem imxejt etikament kif suppost mhux din il-holiday f'kull ħaġa li nagħmel fix-xogħol. Din kienet l-iskuża li ġab il-Ministru Zammit Lewis lura fl-ewwel ta' Diċembru meta mistoqsi minn Net News min ħallas għas-soġġorn fil-lukanda Hilton fi Franza fl-2014. Żjara li kien għamel flimkien mal-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Zammit Lewis u Muscat għamlu numru ta' jiem f'din il-lukanda fi Franza, lukanda li tifforma parti mill-istess negozju li fih kien imdaħħal Jorgen Fenek lura f'Awwissu tal-2014. Iżda fil-waqt li Muscat u Zammit Lewis qalu mill-ewwel li l-vjaġġi tħallsu minn butom għadu mhux xahar minn ħallas għall-lukanda. Dan meta aktar minn xahar wara il-Ministru tal-Ġustizzja baqa' ma ppubblika ebda forma ta' prova ta' min verament ħallas għas-soġġorn. Issa mistoqsi dwar dan Zammit Lewis irreferina lura għar-risposta li kien ta' lill-medja f'Diċembru li għadda. Ministru, meta se tippubblika l-proof of payment tal-mawra li kellek fi Franza fl-2014? Għattilkom issa s-sena l-oħra u diġà weġibtkom li jiena m'għandix nżid ma' dak li għattilkom, kien hemm ġurnalisti li weġibthom ukoll bil-miktub dwar, ġifieri m'għandix x'inżid ma' dak li diġà għadt. Tiħallas tal-mawra jew kienet Diġà weġibtek qegħdin. Le, weġibtek żgur, weġibtek. Le, weġibt il-medja tagħkom u ngħidilkom ukoll. Fold Bakery Street meta ftaħt l-uffiċċju tal-Legal Aid. Ara x'weġibtek hemm u m'għandix nżid ma' dak li għadd. Grazzi. Grazzi. Għatlek x'kelli ngħidlek dakinhar. Nirringrazzja. Dan meta fil-ġurnata li referina għalija u kien baqa' ma kkonfermax minħallas għal ġranet li hu Joseph Muscat qattaw fil-lukanda li magħha kellu konnessjoni Jorgen Fenek. Ġiet tagħtina garanzija li intu Dr. Muscat ħallastu intom? M'għandix nżid. Irrispondejt. M'intix qed tuħsem dwar Dr. Muscat laqas nisma'. Bil-Ministru fl-ebda ħin ma ċaħat li ħallaslu Jorgen Fenek, xi ħaġa li għadu jagħmel sal-ġurnata tal-lum.